Merba tfal, nilqakom għal storja oħra. L-istorja tal-lum jisimha Il-ġugarelli jirribellaw. Il-kitba u d-dissinji ta' dan il-ktib għamlithom Jennifer Peresso. Il-ktib ġie ppubblikat minn Klabb Kodba Maltin. Ejjew naqraw din l-istorja ħelwa u niskopru x'lesti jagħmlu l-ġugarelli sabiex jgħalmu lil sidhom Lara tapprezza dak li għandha. Il-ġugarelli qamu mal-lejl irrabjati ħafna. Din Lara kif tagħmel hekk? qal Ino lill-Junfant il-Gris. Veru, tilab ftit magħna u mbagħad ħallina fil-kaxxa u qatt ma terġa' tkellimna. Il-ġugarelli kienu mdejqin sal-punta ta' mneħirhom. Dan għaliex Lara sidhom qatt ma kienet tikkuntenta b'xejn. Dejjem tibki għax trid xi ġugarell ġdid. Imbagħad meta jixtrula kienet tilab ftit dan il-ġugarell u titfgħu fil-kaxxa mal-oħrajn. Darba minnhom, Salvu s-soldat iddeċieda li flimkien mal-bqija tal-ġugarelli jagħtu tagħlima lil Lara biex juruha li dak li kienet qed tagħmel ma kienx sewwa. Ġugarelli! qalilhom Salvu. Intom taqblu li Lara dejjem tħallina fil-kaxxa u qatt ma tilab magħna għax dejjem trid xi ġugarell ġdid? Il-ġugarelli deru maħsuda. Iżda kollha qablu ma Salvu s-soldat. Allura irridu nuru lil Lara li aħna maħniex kuntenti biha. Il-ġugarelli kollha bdew jaħsbu x'jistgħu jagħmlu. Naf x'nagħmlu? Qabeż Lino Liljun. Nitilqu l-barra minn hawn. Imma kif? qalet imwerranina n-naġa. Jien nibża. Tibża xejn, qalilha Salvu s-soldat. Filgħaxija, x'ħin Lara tmur torqod, aħna nħorġu minn ġol kaxxa u nistaħbew x'imkien fejn ma ssibniex. Ħalli jekk tkun taf xi jfisser li ma jkollokx ġugarelli. Iva, hekk nagħmlu, qablu l-ġugarelli. Dakinhar filgħaxija ħadd ma għala għajn majn, il-ġugarelli kollha baqgħu jistennew li Lara tidħol torqod biex iwettqu il-pjan tagħhom. U x'ħin marret torqod? ħarġu minn ġol kaxxa inkis, wieħed wara l-ieħor, bħal serbut nemel u rħewla lilin. Din kienet esperjenza ġdida għalihom. Dawn il-ġugarelli qatt ma kienu tbedu mill-kaxxa tagħhom. Kollox kien jidher kbir ħafna. Iżda ħadd ma qata' qalbu. Bil-mod il-mod sabu post fejn jistaħbew. Min taħt is-sodda, min wara l-komodina, min ġol gwardarobba. Fi ftit ħin kollha kienu moħbin. Filgħodu x'ħin Lara qamet, lanqas indunat li l-ġugarelli ma kinux posthom fil-kaxxa. Mhux hekk biss, qalet lill-omma li ħolmot b'ġugarell ġdid u li trid wieħed bħalu bil-fors. Mhux illum Lara, qaltilha. Trid tistenna ruq sninek, komplit omma. Lara nfexxet tibki. Muri għalab bil-ġugarelli li għandek daqs kemm huma sbieħ, kollha dom ġodda fjamanti, tant kemm ma gawdejthomx. Kollha int għażilthom? Għaliex issa ma tridhomx? Lara baqgħet tibki għal ħin twil. Malli ndunat li omma vera ma kienet se tixtrila ġugarell ġdid, resqet lejn il-kaxxa tal-ġugarelli tagħha. Ħarset fil-kaxxa u ma setgħetx temmen lil għajnejha. Ma, fejn huma l-ġugarelli tiegħi? staqsitha mifxula Lara. Kif tridi nkun naf qalbi? weġbit omma. Dawk tiegħek, int trid tieħu ħsiebhom. Lara bdiet tinkwieta. Ftakret f'Nina in-naġa l-kwieta li kienet tagħta t-tija meta twildet. Ftakret f'Salvu, is-soldat eleganti li kienet għażlet meta marru btala l-Italja. U f'Lino Liljun li xtrat meta marru iż-żu ta' Londra. Marret tiġri tfittex fir-razzett tal-ġugarelli li kien ta' t-tiju feluq snina, imma lanqas annimal wieħed ma sabet hemm.
Fitxet fil-kastell sabiħ li xtrawla l-mama u l-papa fil-miliet. Iżda lanqas hawn ma sabet il-ġugarelli tal-kastell. Kemm kienu jidhru vojta l-kastell, ir-razzett u l-kaxxa bla ġugarelli? Lara femet li l-mama kellha raġun meta qaltilha li kellha ħafna ġugarelli u li ma kellix għalfejn tixtri ġugarell ġdid ta' sikwit biex tkun kuntenta. Jekk insibhom, qalet Lara, żgur li min issa nerġa' ngħid lill-mama tixtrili ġugarell ġdid, għax jien kuntenta bil-ġugarelli li għandi. Meta wasal ħin l-irqad, dakinhar Lara raqdet imħasba. Kemm xtaqet issib il-ġugarelli tagħha? Kieku żgur li qatt ma kienet se terġa' titlaqhom lawn u lin jew titlifhom? Żgur li ma kienet se tħallihom fil-kaxxa magħluqin għal tul ta' żmien mingħajr ma tilab magħhom? Dakinhar filgħaxija, il-ġugarelli ddeċidew li jerġgħu lura fil-kaxxa tal-ġugarelli, fir-razzett u l-kastell tagħhom. Għax indunaw li Lara kienet dispjaċija li ma kienitx qiegħda tapprezzhom u issa kienet qatata li se tieħu ħsiebhom u tilab magħhom. Għalhekk bil-lejl ħarġu mill-moħba tagħhom u reġgħu lura il-kol f'posthom. Filgħodu Lara qamet inkwetata u ddeċidiet li tqatta' l-ġurnata kollha tfittex il-ġugarelli. B'sorpriża kbira għaliha, hekk kif ittawlet ġol kaxxa, sabet il-ġugarelli kollha hemm. Ħarset fir-razzett u fil-kastell u l-annimali u l-pupi kienu kollha hemm ukoll. Ma, bdiet tajjad bil-ferħ Lara. Sibthom kollha l-ġugarelli, kemm jien kuntenta. Qed nieħu gost li sibthom Lara. Nispera li issa tilab ftit magħhom, qaltilha omma. Iva, qalet Lara. Żgur li qatt ma jien ser nerġa' nħallikom weħidkom ġugarelli tiegħi, daqskemm inħobbkom. Minn dakinhar il-qudiem, Lara bdiet tilab bil-ġugarelli tagħha kuljum. Tgħid kemm kienet tivvinta logħob differenti bl-istess ġugarelli. U meta kien jasal il-luq snina u tirċievi xi rigal, Lara kienet tilab bil-ġugarell ġdid flimkien mal-ġugarelli l-oħrajn kollha, mhux twarrab lill-ħbieb tagħha. U hekk ġejna fit-tmiem ta' din l-istorja. Grazzi tal-attenzjoni tfal, ħudu ħsieb!